23 ta' April 1998 il-Gvern jagħmel ftehim mal-kumpanija Cities Entertainment għal kiri tal-Caffè Premier fil-Belt Valletta. L-għada tal-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Caffè Premier jagħlaq l-operat tiegħu taħt il-Librerija Nazzjonali. 4 ta' April 2013. Mark Camilleri, id-direttur ta' Cities Entertainment, jikteb lill-Prim Ministru u jitolbu laqa. Il-Prim Ministru iwieġbu dakinhar stess u jgħidlu li se jorganizza laqa fi żmien ftit ġimgħat. 17 ta' April 2013. Issir laqa bejn il-Prim Ministru u Mark Camilleri dwar il-Caffè Premier. Skont Camilleri, il-Prim Ministru jindikalu li se jevalwa s-sitwazzjoni u li se ssir komunikazzjoni miegħu. Mejju 2013. Il-każ trattat fl-uffiċċju tal-Prim Ministru fejn konsulent kien informat li l-Gvern kien offrut l-opportunità li jikseb il-Caffè Premier. Jattendi il-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Il-Prim Ministru jordna lil konsulent biex jistħarreġ il-każ u jirrapportalu lura. 4 ta' Ġunju 2013. Il-Prim Ministru mitlub jawtorizza offerta inizjali ta' 350,000 euro li titla sa' 4 miljun euro. Il-Prim Ministru jawtorizza dakinhar stess. 25 ta' Ġunju 2013. Il-Prim Ministru ikun informat li l-Caffè Premier iridu 4.2 miljun euro. Jipproponi offerta ta' 3.5 miljun euro netti. Il-Prim Ministru jawtorizza aktar negozjati u ma jindikax li din kienet l-aħħar offerta tal-Gvern. 5 ta' Lulju 2013. Il-Caffè Premier jipproponi offerta ta' 4.48 miljun euro. Il-Prim Ministru jiddikjara li 3.5 miljun euro netti kienet l-aħħar offerta tal-Gvern. Mark Camilleri ta' Caffè Premier jitlob laqa oħra mal-Prim Ministru. 11 ta' Lulju 2013. Il-Prim Ministru jindika li lest jerġa' jiltaqa' ma' Mark Camilleri il-ġimgħa ta' wara. 5 ta' Wissu 2013. Mark Camilleri jikteb lill-Prim Ministru Joseph Muscat u jiġġustifika t-talba ta' 4.2 miljun euro. Kif tixed din l-email, il-Prim Ministru Joseph Muscat japprova. Il-Prim Ministru jieħu l-parir ta' Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u s-Segretarju Permanenti. Jitlob parir tal-Ministeru tal-Finanzi. 17 ta' Settembru 2013. Id-dokument Caffè Premier approvat mill-Kabinett. 24 ta' Settembru 2013. Advisor OPM jinforma lil Mark Camilleri li l-Gvern kien aċċetta l-offerta ta' 4.2 miljun euro għall-akkwist ta' Caffè Premier. 29 ta' Jannar 2014. Il-Gvern u l-kumpanija Cities Entertainment jiffirmaw ftehim li fih il-Caffè Premier jerġa' jsir tal-Gvern għal ħlas ta' 4.2 miljun euro.